Il-moviment Awmin letterarju nieda r-rivista Satar fl-1971. Din ir-rivista baqgħet toħroġ sal-lum il-ġurnata, b'mezzi li jirriflettu aħjar iż-żminijiet tal-lum. Ngħidu aħna permezz ta' app aċċessibbli għal kulħadd. Is-Satar kif nafu huwa rivista popolari ħafna maż-żgħażagħ u tfal Maltin. Ilu joħroġ issa iktar minn 50 sena, propju beda fl-1971, u huwa rivista popolari waħda mir-raġunijiet għaliex huwa mimli b'varjetà kbira ta' kitbiet, stili differenti, poeżiji, artikli informattivi, stejjer, minn kollox pratikament. Dak kollu li joġob lit-tfal u li jista' anki jkun edukattiv għalihom bil-Malti. Id-dinja tal-lum, kif nafu hija waħda pjuttost mimlija bit-teknoloġija u t-tfal u żgħażagħ tal-lum pratikament il-ħin kollu għaddejjin bil-gadgets u d-devices tagħhom tat-teknoloġija. Allura rajna li hemm valur kbir li ssir din l-app bil-Malti tas-Satar li ħajkollha valur kemm edukattiv u kemm anki divertenti. Hija app illi hija waħda mill-ftit forsi li hawn bil-Malti, aħna mdorrin ħafna apps ovvjament bl-Ingliż u apps oħrajn. Fiha wieħed jista' jsib l-ewwel nett ir-rivisti kollha mill-1971 sal-lum il-ġurnata, qegħdin nitkellmu fuq iżjed minn 370 ħarġa tas-Satar. Wieħed jista' jsibhom kollha u jaqrahom u jqalleb u jsib il-paġni u l-artikli li jixtieq. Apparti minn hekk għandek anki siltiet audio, jiġifieri għandek siltiet mis-Satar kemm antiki u kemm moderni li huma moqrija u wieħed jista' jismagħhom, forsi jsibu iżjed komdu jisma' milli jaqra jew forsi tintużaw f'xi klassi edukattiva xi ħaġa hekk. Għandek anki sezzjoni fl-app dwar aħbarijiet dwar ir-rivista u anki aħbarijiet tal-fondazzjoni nnifisha u għandek anki sezzjonijiet oħrajn. Bħala logħob, f'dawn il-ġranet se nkunu qegħdin inniedu żewġ logħbiet, waħda hija bbażata fuq logħob bil-lingwa, speċi ta' fittiexa, word search biex niftehmu, b'livelli differenti li wieħed jista' jilagħba bil-kumdità minn fuq il-mobile bħal kwalunkwe app oħra li aħna mdorrijin biha, u anki logħba differenti iżjed avventuruża fejn wieħed jista' jikseb il-punti, jiskansa xi ostakli li jiġu qudiemu, hija logħba divertenti wkoll biex wieħed jagħti l-ħin b'mod divertenti minn fuq il-app tas-Satar. Mill-esperjenza anki tiegħi tal-Malti għal diversi snin nista' ngħid li affarijiet bħal dawn huma utli u bżonjużi ħafna fid-dinja tal-lum. U għalliem jista' jagħmel użu wkoll minn din l-app anki fuq it-tablets u d-devices li jkollhom l-istudenti llum il-ġurnata fil-klassi billi jista' juri s-siltiet mis-Satar minn kwalunkwe Satar li qegħdin ngħidu, jista' anki isemmalhom is-silta moqrija, ġifieri bniedem mhux biss ħajaqra, imma anke ħajjisma' il-lingwa mitkellma. Jista' jagħmel anke b'mod divertenti billi joffri xi ħin ta' rilassament lit-tfal permezz tal-logħob. Hemm diversi features f'din l-app li wieħed jista' juża biex irawwem dik l-imħabba u l-interess fil-Malti fost l-istudenti. L-app tas-Satar hija b'xejn għal membri ta' Fondazzjoni Satar, wieħed isir membru darba biss ta' Fondazzjoni Satar u b'xejn u jkun jista' jgawdi s-servizzi kollha ta' Fondazzjoni Satar fosthom propju din l-app. U wieħed jista' jiddownloadja normali mill-Google Play jew mill-App Store bħalma jagħmel għal kwalunkwe app oħra normali fuq il-mobile jew it-tablet jew id-device tiegħu. Din l-app nara li għandha futur żgur, pereżempju li kull xahar ħatibqa' tiżdied ovvjament edizzjoni ġdida tas-Satar kull xahar, kull sena skolastika.
Apparti minn hekk, anki silti ta' audio nibqgħu ntellaw b'mod regolari, kemm tal-modi u kemm moderni. U anki features oħrajn, pereżempju, fis-sezzjoni tal-aħbarijiet wieħed dejjem ħajbqa' jsib x'ħareġ ġdid jew x'qiegħda tagħmel ġdid Fondazzjoni Satar. Fis-sezzjoni tal-logħob kif qed fil-ġurnati ġejjin se jibdew l-ewwel żewġ logħbiet. Apparti sezzjoni oħra fejn bniedem ikun jista' jpinġi dik għadha qed tiġi żviluppata u ma neskludix bla dubju li fil-futur forsi naħsbu jew jiġuna idejat ġodda anki għal features ġodda li s'issa għadhom ma jeżistux fuq l-app. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.